F'dak iż-żmien il-Farisej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejh u raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Farisej u l-Lud kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missirijiethom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu idejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħasslux u għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħalma huma il-ħasil tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktili tal-bronż. Mela il-Farisej u l-kittieba staqsewh: dan l-għala d-dixxipli tiegħek ma jġibux ruhom skont it-tradizzjoni ta' missirijiethom imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda hu weġibhom: sewwa ħabbar Iżajija fuqkom ja nies ta' wiġb ieħor bħalma hu miktub. Dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ imma qalbhom hija l-bogħod minni. Fira jil-qima li jagħtuni jgħalmu dottrina li mhijiex għajr praċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti ta' Alla biex tħadnu it-tradizzjoni tal-bnedmin. Reġa' sejjaħ in-nies lejh u qalilhom: isimgħuni intom il-koll u ifhmuni. Ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fi bniedem itebbaw, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtebba lil bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibijiet il-ħsiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, għejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtebba lill-bniedem. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. X'jagħmel persuna imtebba u ħatja ta' dnub? Ġesu jakkuża lill-Farisej u l-kittieba minn żewġ affarijiet. L-ewwel għall-ipokrisija tagħhom. Kienu jidhru li qed jimxu skont il-liġi ta' Alla biex jintoġbu min-nies, filwaqt li f'qalbhom kien hemm ħsibijiet u intenzjonijiet ħżiena. It-tieni akkużahom li abbandunaw il-kelma ta' Alla billi imponew fuq il-poplu l-argumenti u l-interpretazzjonijiet tagħhom ta' dak li Alla ried. Ġesu japplika għalihom il-profezija ta' Iżajija li nsibuha f'Iżajija kapitlu 29 vers 31 li kien akkuża n-nies ta' żmienu li lil Alla f'ommhom biss iberkuh imma qalbhom kienet il-bogħod minnu għax ma kinux jobdu il-liġi ta' Alla. Alla fil-ħnina tiegħu dejjem lest li joffrilna bla ħlas il-maħfra tiegħu, il-fejqan u l-grazzja li nelbu id-dnub u l-ħażen f'ħajjitna. Imma biex nirċievu din il-ħniena u għajnuna ta' Alla, aħna għandna nistqarru ħtijietna mas-saċerdot li jirrappreżenta lil Kristu fil-qrar. Permezz ta' qrara tajba, l-Ispirtu Santu inaddafna minn dnubietna b'dan is-sagrament li nistgħu nirċievu kull meta nħossu l-bżonn. Jekk ilek ma tersaq lejn dan is-sagrament li permezz tiegħu terġa' ssir ħabib ma' Alla, itlob lill-mulej biex jurik ħtijietek b'mod ċar u jagħtik il-kuraġġ u l-qawwa li tindem, tqum u tmur f'riġlejn saċerdot. Taqtax qalbek u tħallix lix-xitan joqgħod jgħidlek li jien tal-xejn tqerr għax terġa' taqa'. Alla jara l-intenzjonijiet tajba tiegħek u bil-qawwa tal-istess sagrament jagħtik il-grazzi li teħtieġ biex tikkumbatti id-dnub f'ħajtek. Alla jobot li dnub fik imma jħobb lilek tant li miet għalik.
tħallix għal għada. Għada jista' jkun tard wisq. Mulej, għatini l-grazzja li nersaq ta' spiss biex nirċivi il-maħfra tiegħek fis-sagrament tal-qrar u tħalli l-ebda skuża f'moħħi issom nil-bot milli nitħabbeb miegħek u ngħix b'qalb safja. Għażiża Ommi Marija, dawwalni bid-dawl ta' ibnek, ħalli f'ħajti qatt ma nagħti l-ġenb dawk l-affarijiet meħtieġa li għandhom iwassluni biex darba niġi ngawdikom fil-ġenna. Amen.